Nsemmilkom. Fil-blok tal-lum se nitkellmu dwar il-mod kif il-Gvern ħares lejn il-Bank Ċentrali, speċjalment fl-ispont tal-emendi li jiena din il-ġimgħa ressaqt fil-Parlament. L-iskop ta' dawn l-emendi fost affarijiet oħra jinkludu wkoll żewġ karigi ġodda fil-Bank Ċentrali li sfortunatament l-Oppożizzjoni qiegħda tagħti jifhem li dan se jkun intħil ġdid mill-Gvern fil-dan din l-istituzzjoni regolatorja u reputazzjoni kbira f'pajjiżna. Il-verità ma tistax tkun iktar il-bogħod minn dawn l-allegazzjonijiet. Meta l-Gvern ħal karga tiegħu f'Marzu li għadda, tfaċċajna b'sitwazzjoni fejn il-kriżi finanzjarja kienet talbet lill-Unjoni Ewropea tirrispondi għaliha billi twaqqaf istituzzjoni għall-Unjoni Ewropea kollha li kien ngħidula l-European Systemic Risk Board. Dan huwa board li fil-fatt twaqqaf fl-istess post tal-Bank Ċentrali fi Frankfurt. Fejn l-oġġettiv tiegħu huwa li jissorvelja l-Unjoni Ewropea f'dik li hija stabilità finanzjarja. U jekk ikun hemm xi shocks, xokkijiet li mulaw li jkun jista' jirrispondi għalihom. Nafu li jekk ma jagħmilx hekk bħalma sar fil-passat, il-kriżi finanzjarja kisret il-sistema ekonomika u finanzjarja tad-dinja. Dan il-board issa qiegħed jitlob li l-Bank Ċentrali jew istituzzjonijiet bħalhom fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, speċjalment taż-żona euro, jagħmlu l-istess ħaġa. Jiġifieri li jwaqfu istituzzjoni ġdida li tħares tissorvelja u tirrakkomanda x'għandu jsir dwar l-istabilità finanzjarja f'pajjiżu. Aħna bħala pajjiż żgħir fejn ir-riżorsi huma limitati ma stajniex nagħmlu dan għal kien jsib mhux diskussjoni biss ta' flus imma persuni, eċetera, eċetera. U allura wara konsultazzjoni mal-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Mario Draghi, fil-fatt iltqajt miegħu jiena wkoll kellu laqgħa importanti mal-Prim Ministru fis-summit ta' xi xahrejn ilu fejn tkellimna dwar din il-pożizzjoni tagħna huwa qabel illi nistgħu nikkompensaw billi nwaqfu kariga ġdida ta' gvernatur, deputat ieħor fil-Bank Ċentrali bħalma ħafna Bank Ċentrali Ewropej għandhom il-Bank Bank of England, il-Bank de France, kollha għandhom żewġ deputati gvernaturi wieħed fuq il-politika monetarja u l-ieħor fuq l-istabilità finanzjarja. Dawn iridu jinżammu indipendenti minn xulxin għar-raġunijiet li anka fi Frankfurt tiġi l-istess ħaġa. Il-politika monetarja hija fuq l-inflazzjoni, l-istabilità finanzjarja qiegħda fuq xokkijiet li l-banek il-mod kif jaħdmu u biex jissalvagwardjaw il-flus tal-min iġemma f'dawn l-istituzzjonijiet finanzjarja. Mela, dawn l-amendi biex nagħmlu hekk qed irressaqhom issa fil-Parlament Ewropew. Barra hekk fil-Bank Ċentrali il-Bord biex inżommu l-istess kompożizzjoni li jkun fart kellna issa nħabba li hemm żewġ deputati gvernaturi inżidu direttur ieħor. Żgur li meta jasal iż-żmien il-Gvern se jagħżel l-iktar nies kwalifikati u kapaċi għal din il-pożizzjoni sew ta' deputat gvernatur kif ukoll ta' direttur tal-Bank Ċentrali. Ftit ilu aħna diġà kien hemm vacancy li mlejnija bniedem ta' esperjenza u kwalifika li huwa l-kap tal-Accountancy Department fl-Università ta' Malta. Kwalinkwa ħaġa li tikkonċerna l-Bank Ċentrali jew inkella s-servizzi finanzjari hija xi ħaġa industrija importanti u sensittiva għal pajjiżna. Nafu biżejjed l-attakki li rċevejna minn pajjiżi kompetituri tagħna u allura rridu noqogħdu attenti li l-attakki ma jiġux minn pajjiżna stess fil-vojt għal xi raġuni partiġjana. Aħna għandna ftehim bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni huma min ikunu li jikkonsultaw il xulxin u dan jiena għamiltu tul dawn il-ħames xhur. Jiena tkellimt mal-Shadow Minister fil-Parlament, Sur Tonio Fenek, u żammejtu informat dwar kull korrespondenza u dwar il-pjanijiet. Biex nkunu żguri li l-pass li qed nagħmlu ikun approvat, aħna ċċettajna li l-Bank Ċentrali jitlob opinjoni formali mill-Bank Ċentrali Ewropew biex hu jikkonferma li kull tibdil fil-liġi ikun konforma mal-ħtiġijiet tal-Bank Ċentrali
Ewropew u ma jikser l-ebda direttiva. Fil-fatt jikkonforma u din risposta rċevejnija ftit ġimgħa ilu. Niqaf hawnhekk u nsellmilkom.